Senjuri, nselmilkom u grazzi mill-ġdid tal-li naqattu magħna għal-programm ieħor qribna, programm konċiż, dirett, fatwali bħal dejjem biex ikunu nistgħu naġġornawkom dwar dak li qed jiġri madwarna. Illum se nkun qiegħed inħalli f'idejn Nowlin għaliex min-naħa tiegħu ħejja filmati u preparazzjonijiet ukoll ta' kif se nkun qegħdin nitkellmu dwar id-delizzi f'pajjiżna. Id-delizzi jagħmluna dak li aħna tradizzjonali Maltin ukoll u kif tkellem il-Prim Ministru Roberta Bela wkoll dwar id-delizzi. Nsegwu flimkien. Gvern Laburista irid li jibqa' jħares it-tradizzjonijiet ta' pajjiżna. Id-delizzju ta' dak li jkun għandu jibqa' jitgawda allura ħaqqu illi dan jiġi indukrat. Ejja nżommu f'moħħna li kull min għandu delizzju għandu dritt jeżerċitah skont il-parametri tal-liġi dejjem. B'mod partikolari qed nirreferi għad-delizzi tradizzjonali tal-lob tan-nar, sajd, kaċċa u nsib fost l-oħrajn. Delizzi Maltin li jnaqxu l-qlub ta' ħafna. Il-Prim Ministru Roberta Bela fisser bla tlaqliq x'inhu l-opinjoni ta' dak li jkun ħadd m'għandu jimponi jew iċaħħad lil xi ħadd milli jkollu delizzju. Dan filwaqt li d-dixxiplina hi bżonn juża u l-estremitajiet huma kollha ħżiena. Dr. Bela tkellem ukoll dwar riforma li se titħabbar għal kaċċaturi u n-nasaba. Fost l-oħrajn waqt programm fuq l-Istazzjon Nazzjonali staqsa kemm tagħmel sens is-sospensjoni tal-liċenzja għal omrok. Id-delizzju fil-ħajja tal-bniedem huwa kruċjali daqs ix-xogħol daqs kull ħaġa oħra. Issa min huwa l-protettur tal-kaċċaturi u tan-nassaba f'dan il-pajjiż meħżub il-Gvern Laburista. Is-sospensjoni perpetwa tal-liċenzja ġusta. Ġusta ġata id-direzzjoni lill-Ministru Clint Camilleri flimkien mal-Ministru tal-Ġustizzja biex din l-inġustizzja grassa li hemm milli inti tmur quddiem il-qorti u toħodilek perpetwament il-liċenzja forsi tkun għamilt żball. Tkun għamilt żball għax kieku ma tinstabx ħati, imma x'tkun għamilt żball. Darba l-dejjem inti sakemm tindifer ma tistax tipprattika d-delizzju tiegħek u għalhekk naħseb li hemm bżonn il-bilanċ f'dan l-affarijiet li il-perpetwità tas-sospensjoni tal-liċenzja sakemm ma jkunx xi każ eċċezzjonali ma ċett naraw. B'tsut ta' nies bil-liċenzja sospiża l-omorhom u dik se jkun hemm riforma li se tkun qed issir fil-ġranet jew il-ġimgħat li ġejjin ħalli din l-inġustizzja li ilha ħafna għaddejja tinqata'. Grazzi lilek Nowlin u minn hawnhekk ukoll nieħu l-opportunità biex nirringrazzja l-komplement tat-tim li jifforma parti mill-programm qribna għaliex bis-saħħa ta' kulħadd ikun jista' jittella dan il-programm ta' ftit minuti iżda ħafna xogħol biex inżommukom bħal dejjem aġġornati dwar dak kollu li qed jiġri madwarna. Intant għalissa nsellmilkom u grazzi.